Lirika li ħarbixt u baqgħet fuq li xkaffa, jew kellha ħsejjes mużikali li ħlum fuqhom żożitek iżda qatt ma mmaterjalizzaw frotti żmien gerbibi li ma jistenna l-ħadd. Skema ġdida li tnediet it-tnejn qed tipprovdi opportunità lill-anzjani tal-fuq minn 65 sena biex iwettqu l-ħolm artistiku tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità Dr. Renzo De Gabriele spjega li għall-iskema qatt mu tard jistgħu japplikaw anzjani ta' il fuq minn 65 sena bilan li wettqu proġetti mużikali. Meta inti għandek proġett rigward l-mużika u tixtieq speċjalment semmejt inti li jkun hemm anka dan il-proġett interġenerazzjonali anka ma' nies li huma żagħżugħa u allura qed tgħaddi anka il-passjoni tiegħek anka lil ġenerazzjonijiet ta' warajk, jistgħu jagħmlu applikazzjoni u aħna naraw il-proġett tagħhom u aħna nkunu nistgħu nagħtu sa massimu ta' 1000 euro lil dan il-proġett. F'diskors matul l-istess konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġuż Gallia stqarr li din l-iskema se tħeġġeġ komunikazzjoni bejn ġenerazzjoni differenti. Għal ukoll li permezz din l-inizjattiva l-anzjani jistgħu jkomplu jitalmu, jikbru u jkontribwixxu lejn is-soċjetà filwaqt li jtejbu l-kwalità ġenerali tal-ħajja tagħhom. Waqt il-konferenza tkellem ukoll Joe C. Aquilina li huwa stess benefika minn għajnuna fiskali sabiex ħareġ album kanzunetti reliġjużi li kiteb snin ilu u li għadhom jintaqqu sal-lum fil-knejjes u funzjonijiet reliġjużi. Daw kollha interessati jistgħu japplikaw fiċ-ċentri tal-Anzjanità Attiva bis-sit elettroniku tal-Aġenzija kif ukoll billi jagħmlu użu mill-freephone 153.